Inti qabel ħalli Merħba, shooter ta' s-sibt, mana għanna soldat mara nispera qed ngħidha tajba Liza Mikallef illi ħad irrispondilna 10 domandi f'5 minuti. Bdejna, hemm differenza bejn uniformi ta' raġel u uniformi ta' mara bħala soldat. Fl-uniformi li nilbsu kuljum hemm differenza, hija l-istess il-kamuflaġġ. Fl-uniformi ta' ċerimonjal hemm differenza fit-two dress dik li hija l-ħadra u fil-four dress il-kannella fejn nisa jibsu d-dublet u t-takkuna. Waqqa. Issa dit kompli daqsxejn ma ledna kif kemm hu faċli żomm fil-kastijak tidher sabiħa sewwa imma il-makeup, ix-xahar twil u tkun soldat. Waqt il-ġurnata ta' kuljum dment li jkollok xarek miġbur f'qaqa pulit, tagħmel xarek bil-ġel, m'għandux għax ikollok problemi. Issa di forsi nibdew daqsxejn fiżikament. Soldat mara tista' tleħħaq ma' raġel? Mela, jiddependi x'tifhem bil-kelma fiżikament. Bħala raw strength hija fin-natura tal-mara li tkun iktar limitata mir-raġel. Però fejja pożizzjoni fil-militar. Bħala ranking, dak li tagħmel mara jista' jagħmlu raġel. U viċeversa. Eżatt. Proset. Nizzel. Int qiegħda f'relazzjoni u xekk, issa meta tmur u tgħidlu isma' jiena soldat mara, kif taffettwa relazzjoni? Japprova dak li tagħmel? Ejja, naħseb li jammirani li f'ambjent fejn hu mdawwar kollu maġġoranza maskili, jirnexxieli nwettaq dak li kelli f'moħħi, dak li niġi mqabbda biex nagħmel u li jirnexxieli nispeċjalizza fix-xogħol li nagħmel. Kemm disciplinata nara kilietu. Mela, inti sissa m'għandekx tfal, imma bħala soldat li ssirhom hi xi ħaġa li tinkwetak? Forsi aktar diffiċli minn xogħlijiet oħra għaliex inti majjat soldat 24 siegħa kuljum. Forsi min ikun hemm ikollu dik il-biża li jekk jaqala xi ħaġa jrid ikollu backup ma' min iħalli tfal. Tajjeb, proset. Ikun hemm nixtieq nkun sinċira, ikun hemm min jistmak inqas għax inti mara u mhux raġel f'xogħolok. Anka minn nista barra, taġvi, m'hemm bżonn Palma eżatt tista' ssir fil-ħajja ta' kuljum, kull imkien, iktar milli jistmawk inqas, jippretendu inqas minnek għax inti mara, forsi jaħsbu li r-riżultat ħajkun inqas minn dak kieku mitlub minn raġel. Però ċirkustanzi bħal dawn li jtuni l-enerġija. Iktar tikkumbattihom. Eżatt, biex napprova li dak li kapaċi tagħmel mara huwa daqs dak li kapaċi jagħmel raġel. Prosit. Bħala soldat tkollok reżiljenza u tkun ukoll b'saħħtek mentalment. Bħal kull xogħol imma naħseb is-soldat huwa xi ħaġa speċifika. Inti bħala mara, x'inhi s-sitwazzjoni jekk tiegħek kif tħosshom? Hemm ugwaljanza? Iva, anzi, ma tistax iġġib skużi għax inti mara. Dak li hu mistenni minn raġel huwa mistenni minn mara biex tkun veru wkoll. Tajjeb, mela, forsi bħalek hemm min jixtieq jieħu il-karriera jew jgħid nixtieq nkun soldat mara. Għaliex, fl-opinjoni tiegħek, mara għandha tieħu il-karriera li tkun soldat? Mela, fil-proċess biex wieħed isir soldat, fil-karattru tiegħu ħajjinbnew ċertu valuri, issir taf iktar lilek innifsek, joħroġ il-vera karattru tiegħek. Mal-daqstant inħeġġeġ forsi għax in-nies iktar joqgħdu lura, forsi jibżgħu iktar. Pero meta jieħdu dan iċ-ċans isiru jafu iktar lilhom infushom u forsi juru jistgħu jimpressjonaw lilhom infushom stess li kemm huma aktar kapaċi. Nizzel, għandna tnejn, mela. Ġieli tismem barra illi forsi s-soldat peress li inti mara inti boċ u barra minn hekk inti tilab ir-rugby wkoll. X'tgħidilhom hekk jew x'taħseb dwar din il-biċċa tax-xogħol? Il-fatt li jinsoldat ma jaffettwanix fil-ħajja personali tiegħi kif nilbes, ċerta ħafna nagħmel il-makeup, nagħmel dwiefer. Però eżempju l-fatt li sportiva wkoll għax itini sodisfazzjon fil-ħajja personali tiegħi. Anka l-fatt forsi li inqas petita minn tfajli oħra mhux il-fatt li. Vantaġġ għalik. Vantaġġ. Imma mhux għax jien soldat, għax huwa l-karattru tiegħi. Imma inti għamlek soldat u rugby player tajba. Tajjeb? Mela, waqqaw numru 9 l-aħħar waħda fej tixtieq li tkun inti bħala karriera tiegħek ġimina u 10 snin oħra.
Tal-inqas dak li ħdim tal-jeħ tul daw 8 snin li jenni soldat, iservi tajjeb għal-karriera tiegħi. Li forsi nammejra aktar nies biex jagħmlu bħali, nkun ta' eżempju tajjeb, u forsi jkun hawn min jixtieq l-istess ħolm bħal tiegħi. Xieġmiel fik. Proset, jiena Waqqa numru 10. għaw l-10 u ħantik medalja Ma nafx tistax tilbisha dik. mux fuq il-uniformi li. Imma il-bissa jew żomma eżejza l-qalbek għaliex rispondejt vera ta' jibdew l-10 mistoqsijiet. Grazzi ħafna u jekk tixtiequ lil xi ħadd bħalli hawnhekk ibatulna hawnhekk. Narawkom.